Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna eħlesejna waqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti omna, għalik isma' t-talb tagħna dak li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, uħu l-ġenna l-erwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkontemplaw l-ewwel misteru ta' tbatija, Ġesu jitlob fil-Ġetsemani u jereq l-araq tad-demm. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija, bi grazzi mimlija mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti omna, għalik isma' t-talb tagħna. Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfirna dubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkontemplaw tin-misteru ta' tbatija, Ġesu marbut mal-kolonna u flaġellat. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa
Mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina inti omna għalik jisma taltana, dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfirna dubietna, ħarisna min-nar tal-infern, fulġenna l-irwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkontemplaw it-tielet misterum ta' tbatija, Ġesu nkurunat bil-kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun it-tritint kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna tnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi-grazzja mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi-grazzja mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi-grazzja mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi-grazzja mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna għalik jisma talbtana, Ġesu twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfirna dubietna, ħarisna min-nar tal-infern, fulġenna l-irwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkontemplaw raba misteru minn tbatija, Ġesu kundannat għal-mowt u jerfa' s-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek,
ikkun li trid int kif issemmek da fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jisma talbtana dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irbeħ kollha, l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkontemplaw il-ħames misteru ta' tbatija, Ġesu jmut fuq is-salib. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikkun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulejmijak,
imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazzi mimlija l-mulejmijak, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazzi mimlija l-mulejmijak, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jisma t-talb tagħna, dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfirna dubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbieħ kollha, l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, tal-ħnina ħajja ħluwa ta' matana. Slim għalik li kinajtu, aħna turufnatu li teva. Lilek nitnedu, aħna li nibku nolfu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawar lejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnamenti lil Ġesu, frott imbierek tal-ġuftijak, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Itlob għalina Qaddisa Umm Alla biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu skont il-fema tal-Papa. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnobietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bli grazzja mimlija l-mulejmijak, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu għall-erwieħ tal-Purgatorju. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnobietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bli grazzja mimlija l-mulejmijak, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. jistruħu fis-slim. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. jistriħu fis-slim. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. jistriħu fis-slim. Amen. Litanija tal-Madonna. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu smana, Kristu smana, Kristu il-qattal tagħna, Kristu l-qattal tagħna, Missier Eternalla, ħenna lina, Ibbenalla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Santu Alla, ħenna lina, Trinità Qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Umm Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-Grazzja ta' Alla, itlob għalina, Om li żed safja, itlob għalina, Om li żied nadifa, itlob għalina, Om Verġni, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tissoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-Aġeb, itlob għalina, Om tal-Pariri tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollu kaqal, itlob għalina, xebba li tissoq kull qima, itlob għalina, xebba li tissoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok knina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħtana, itlob għalina, ammara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, ammara ta' kull grazzja, itlob għalina, ammara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewkba ta' filgħodu, itlob għalina, saqqa tal-morda,
itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, farax tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minar l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rosarju Mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mlej, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mlej, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina, taħt il-ħarsin tiegħek nistkellmu mqazzom Alla, twarab x'talbna fil-tiġijiet tagħna, iżda ħlisna dejjem minn kull periklu u xebba glorjuża u imbierka. Nitolbu. U Alla li liben il-waħdini tiegħek bil-ħajja il-mewt il-qawmin tiegħu, għalanna l-premju tal-ħajja ta' dejjem. Għatina nitolbuk li aħna u naħsbu fil-misteri ta' Rosarju Mqaddes tal-Verġni Marija, nimxu fuq kull ma fihom u naqilu kull ma jwedu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom, U miegħek ukoll. iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen.